Preżentajna żewġ mozzjonijiet f'ismi fil-din il-laqgħa ġenerali annwali, waħda minnhom hija dwar il-Parlament u l-ħtieġa ta' Parlament full-time f'Malta. Għaliex qed ngħidu hekk, mhux biss għax qed jinbeda Parlament ġdid li jiswa 80 miljun euro u ikun verament taċċajt li kieku dal-Parlament dal-bini kollu ikun vojt għax ikun in-nies ikunu qegħdin fih part-time. Imma għaliex wara l-Trattat ta' Lisbona, il-Parlamenti Nazzjonali għandhom rwol aktar qawwi, rwol aktar importanti biex jinfluwenzaw il-liġijiet u d-direttivi Ewropej qabel ma dawn jiġu mħejja Brussell. Il-Parlament Malti li huwa l-uniku li mhuwiex full-time mhu qed jinfluwenza xejn il dawn il-liġijiet u allura Parlament full-time jiggarantixxi li l-parlamentari Maltin ikunu jistgħu joqogħdu 8 sigħat kuljum jaħdmu fuq il-liġijiet biex jinfluwenzawhom anke dawk Ewropej fid-direzzjoni ta' dak li jixtixtieq u tixtieq il-popolazzjoni Maltija. Naturalment għandu jkun hemm ukoll liġijiet f'dan il-każ li x-xogħol ta' dawk li jiġu eletti fil-Parlament, x-xogħol normali tagħhom jiġi salvagwardjat biex meta jispiċċaw il-parlamentari huma jkunu jerġgħu jistgħu jmorru jgħidu x-xogħol li kienu jagħmlu qabel. Mbagħad kien hemm tieni mozzjoni u din hija l-kwistjoni tal-Libja li qed naraw madwarna, aħna qed nipproponu il-kwistjoni ta' responsibility sharing li hija din hija ħaġa urġenti li l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ma jibqgħux iktar egoisti għax għandhom tort kbir ħafna mill-pajjiżi li jarmaw lill-Libja u li taw kredibilità lill-Gaddafi u dan sfortunatament għamlu anke il- PN f'Malta u għamlu anki il-Labour Party u allura biex impattu għal dan me ejjek issa jkollna xi invażjoni ta' rifuġjati li ġejjin mill-Libja huwa ġust li dawn ir-rifuġjati jinqasmu b'mod eku għalhekk responsibility sharing bejn is-27 pajjiż u mhux iħalluna lilna biss infendu ma' din il-mowġa li qatt tista' tiġi li s'issa ma ġietx. U t-tieni punt huwa li aħna l-Alternattiva Demokratika qed nitolbu li il-United Nations tibat forzi li huma legalment mibgħuta mill-Unjoni mill-ġus maquda, skużawni, fil-Libja biex dawna jferqu il-kombattenti dawk li qegħdin jiġġieldu biex jipprevenu billi jsir xi ġenoċidju bħalma sar fir-Rwanda, bħalma sar fil-Bosnia war li l-Ewropa u kulħadd qatt iħares u n-nies imutu bl-eluf tagħhom. Aħna nixtiequ li jkun hemm intervent umanitarju biex isalva l-ħajjiet tan-nies u mhux inħallu jum wara jum lill-Gaddafi u n-niesu joqtlu lin-nies oħra ħajjiet umani kemm libjani kif ukoll barranin. L-lum l-Alternattiva Demokratika kanna l-laqgħa ġenerali annwali. Bi pjaċir ngħid li għandna kumitat ġdid, fost il-membri tal-kumitat għandna deputat chairperson ġdida li hija Yvonne Arqueros Ebejer u għandna wkoll numru ta' kelliema li ħejġu mħabbra fil-jiem li ġejjin. Din il-laqgħa ġenerali għaddejna numru ta' mozzjonijiet interessanti ħafna, waħda dwar l-għoli tal-ħajja biex verament ikun hemm miżuri seri u konkreti dwar l-għoli tal-ħajja, oħra dwar il-divorzju illi tkompli tirriżolvi l-Alternattiva Demokratika tkun fuq quddiem fil-ġlieda biex dan il-pajjiż ikun hawn finalment dan id-dritt ċivili tad-divorzju. Mozzjoni oħra li għamilna hija dwar il-kwistjoni tal-Libja fejn qed ngħidu illi għandu ikun hemm intervent mill-ġnus maquda biex ikun hemm il-paċi fil-Libja biex jiġu salvagwardjati n-nies li huma medda mill-gvern ta' Gaddafi. U mozzjoni oħra li għamilna hija dwar il-Parlament fejn aħna qed ngħidu li l-membri tal-Parlament m'għandhomx jibqgħu part-timers, jiġri jagħtu ftizzijiet fil-ġimgħa biss fil-Parlament. U anzi ħafna minnhom laqas imorru għall-sessions tal-Parlament ma jsiru full-timers li konna verament Parlament full-time kif jixraq lill-pajjiż. F'din il-laqgħa ġenerali wkoll l-Alternattiva Demokratika uriet biċ-ċar li hija l-uniku partit progressiv f'Malta. L-uniku partit progressiv f'Malta għax għandna policies ċari, policies ċari dwar l-ekonomija, policies ċari dwar il-ġustizzja soċjali, policies ċari dwar l-ambjent, policies ċari dwar id-drittijiet ċivili. Il-partiti l-oħrajn huma jew partiti konfessjonali, bħal mhu fil-każ tal-Partit Nazzjonalista, jew kellha huma partiti li huma mingħajr direzzjoni bħal mhu l-Partit Laburista. L-Alternattiva Demokratika hija l-uniku partit progressiv f'Malta. Alternattiva Demokratika dis-sena tlet tiffoka fuq żewġ affarijiet prinċipali fl-opinjoni tiegħi. L-ewwel nett fuq l-scouting għall-kandidati speċjalment anke fuq livell lokali għall-konsilli lokali.
nħeġġeġ l-nis li huma interessati li jgħatu il-kontribut tagħhom l-soċjetà jikkuntattjawna. Hemm diversi modi kif, per eżempju, info@alternattiva.org biex nkun issa nkellimhom dwar x'sehem jistgħu jagħtu. Anke n-nies oħrajn li jixtiequ li uffiċjali u kandidati tal-Alternattiva jagħmlu house visits fid-djar tagħhom, li niġu nkellmukom fid-djar tagħkom, kull ma tridu tagħmlu huma tibgħatu messaġġ fl-email li semmejt, u aħna bil-qalb kollha niġu nkellmukom dwar il-femmit tagħkom, dwar x'taħsbu, dwar il-politika, dwar is-soċjetà, kif għattilkom mela bagħtu messaġġ u niġu nkellmukom fid-djar. U mbagħad hemm ħaġa oħra li rridu naħdmu fuqha, diġà qed naħdmu fuqha hija il-manifest. Qed naħdmu fuq manifest ġdid, qed inkellmu ħafna nies, ħafna qdiet, ħafna persuni, hemm grupp li qed jaħdem fuq il-manifest, inħeġġixkom ukoll jekk għandkom xi idejat jekk tridu tkellmuna fuq xi idejat li tixtiequ li l-Alternattiva titkellem fuqhom, tikkuntattjawna. Nfakkarkom info@alternattiva.org.mt.